Il-Kummissjoni dwar il-Vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika mmexxija minn Samantha Paċkazan faħret il-miżura li daħlet riċentement dik tal-Penek Alarm. Fil-Gazzetta kulħadd il-Kummissarju qalet li din il-miżura se ssaħħaħ l-ordni ta' protezzjoni u ordnijiet ta' trażin li jingħataw lill-aggressuri fil-qorti. Hi qalet li din il-protezzjoni mhux biss hija reazzjoni għal vjolenza li ġrat iżda għodda ta' prevenzjoni li jista' jnaqqas ir-riskju ta' vjolenza futura. Fil-Gazzetta kulħadd ġie żvelat li hemm 22 persuna li huma attrezzati Penek Alarm 20 mara u żewġ tirġiel. B'dan jipprovdi aktar sigurtà għal dawk il-vittmi li jgħixu taħt teddida kontinwa kemm nisa kif ukoll irġiel. Din il-miżuri appoġġjata minn sistemi teknoloġiċi avvanzati, professjonisti mħarġa u kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità, Aġenzija Appoġġ u l-Korp tal-Pulizija. Dwar dan is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rebecca Buttigieg spjegati li dan il-mezz teknoloġiku joffri element ta' protezzjoni iżda mhux dejjem tista' tkun ta' garanzija assoluta kontra kull sitwazzjoni perikoluża. Hija appellat lil vittmi li kwalifikaw għal Penek Alarm biex ma jirrifjutawx dan is-servizz fil-waqt li ma jsirx abbuż mill-użu tiegħu. Dwar dan One News tkellem mal-Kummissarju Samantha Paċkazan li saħqet bl-introduzzjoni tal-Penek Alarm f'pajjiżna qed jibgħat messaġġ ċar li l-vjolenza domestika mhijiex aċċettabbli. Hija kollaborazzjoni bejn il-Victim Support Agency li primarjament qed jimplementawha huma bħala miżura imma wkoll bejn l-Aġenzija Appoġġ li jieħdu ħsieb l-assessjar tar-riskju wkoll allura jkunu jafu min qiegħed f'aktar riskju minn ħaddieħor u wkoll il-Pulizija għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-enforcement u l-implementazzjoni tagħha viżavi s-sigurtà jiġi min-naħa tal-Pulizija. Dan is-servizz jikkumplementa servizzi oħra li diġà huma disponibbli fosthom il-Helpline 179 li opera 24 sija kuljum, il-Helpline 116006 tal-Aġenzija Servizzi tal-Vittmi tal-Kriminalità, l-għajnuna legali bla ħlas mill-Aġenzija tal-Għajnuna Legali u l-liġi li tippermetti li sieħeb jew sieħba f'relazzjoni li jiksbu informazzjoni dwar jekk il-partner tiegħu jew tagħha għadx jinstabu ħatja mill-qorti tal-vjolenza domestika.